Nirringrazzja lill-Alla li wassalni sawnek u grazzi lill-fidili li tul din il-miġġija tawni is-sosten tant meħtieġ anke f'mumenti diffiċli. Intkom tinsabu f'qalbi. Dan kien il-messaġġ li wassal Monsinjur Mario Grech fit-tmiem l-episkopat tiegħu wara 15-il sena jmexxi d-Djoċesi ta' Għawdex. Messaġġ li twassal waqt il-quddiesa tarat il-ħajra l-Ministeru Episkopali tiegħu bħala isqof ta' Għawdex. F'ċelebrazzjoni li saret fir-rotunda tax-Xewkija Monsinjur Grech stqarr li l-bidla trid tasal mhux biss meta l-affarijiet ikunu ħżiena, iżda anke meta l-affarijiet ikunu tajbin sabiex ma tintlaħaqx statiċità u bilan illi l-fedeltà nisranija tkompli titkattar. Mario Grech kien laħaq flok Nikol Kawki wara li kien kappillan tal-parroċċja ta' Kerċem u kien ordnat saċertot f'Mejju tal-1984 u jibqa' mfakkar għad-dikjarazzjonijiet tiegħu magħmula bir-reqqa speċjalment fuq temi soċjali. Fl-aħħar ġimgħat il-qdusija tiegħu Papa Franġisku ħatar lil Monsinjur Mario Grech bħala membru fuq il-Kummissjoni Pontifiċja għal promozzjoni tal-għaqda fost l-insara.